Ewwel darba li sar l-IVF f'Malta fi sptar privat kien 20 sena ilu. F'Ottubru tal-2009, Lawrence Gonzi kien qal li se jitfassal abbozz ta' liġi dwar l-IVF. Sentejn wara f'Ġunju tal-2011 ħabbar li l-liġi tal-IVF kellha tiġi introdotta b'mod immedjat. Aktar minn sena wara iżda meta kienet jieħu sehem fil-Breakfast News ta' One, il-Ministru responsabbli Chris Sajt ma rridx jintrabat biż-żmien ta' meta l-liġi tal-IVF se tiġi diskussa u mmoddija fil-Parlament u qal li għad trid tiġi diskussa fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Il-pass li jmissu li tiġi diskussa fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qabel tiġi pubblikata matul il-ġimgħat illi ġejjin. Anke fil-każ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Chris Sajt ma rridx jikkommetti ruħu ser jiġri fuq il-liġi tal-IVF. Dwar x'jaħseb il-Grupp Parlamentari, meta mmur quddiem il-Grupp Parlamentari u nagħmel il-preżentazzjoni, hemmhekk il-membri kollha tal-grupp ikollhom l-opportunità li jagħmlu s-sottomissjonijiet tagħhom. Minkejja li l-istess Ministru Sajt ikkonferma li l-proċedura tal-IVF fil-privat tiġi tiswa lil koppji minimu ta' 3,000 euro u li mhux bil-fors tkun suċċess, Chris Sajt ikkonferma li l-Gvern qiegħed jara jekk l-IVF mill-Mater Dei jingħatax kollu bla ħlas. Ħanpoġġi jekk tista' ma ssirx il-liġi u xorta jsir it-trattament fil-Mater Dei u għaddejjin diskussjonijiet dwar x'għandu jsir fil-Mater Dei jew le, dwar x'għandu jiġi offrut b'xejn fil-Mater Dei. U allura il-mistoqsijiet li qegħdin iridu jiġu wieġba f'dan l-istadju hu għandha tiġi offruta b'xejn lil kulħadd u x'inhu l-inkam tiegħu, għandu jiġu offruti ċertu servizzi b'xejn, għandu jkun hemm means testing għal dak li jiġi offrut b'xejn fl-isptar Mater Dei. Minnaħa l-oħra l-kellim ewlieni laburista Michael Farrugia qal li gvern ġdid idaħħal liġi tal-IVF u s-servizz jingħata bla ħlas. Gvern laburista mill-ewwel xhur tiegħu se jkun qed joffri l servizz lil poplu Malti u għawġi b'xejn, speċjalment il dawk il-ġenituri illi ma jaffordewx illi jħallsu għalih. Gvern ġdid jara li bil-liġi tal-IVF jiġu mħarsa l-interessi kollha ta' dawk involuti. Jiena immur oltre mill-Ministru, jien ma ngħidx biss il-protezzjoni tal-embrijun, jien ngħid irridu naraw illi noffru liċ-ċittadini Maltin imgħawġin, noffru lil koppji prattiċi mediċi fl-interess tal-omm, tal-embrijun u tat-tarbija li titwielet. U jekk nifqu biss fuq l-embrijun biss, naħseb inkunu fallejna fejn nridu mmorru.